Mindu l-Istati membri qablu li jimpenjaw ruhom li jirrilokaw lil persuni fil-bżonn ta' protezzjoni internazzjonali mill-Italja u l-Greċja, ġifieri f'Settembru tal-2015, kienu rilokati 11,966 persuna, filwaqt li 13,968 persuna kienu risistemati. Dan bilan li r-risistemazzjonijiet u r-rilokazzjonijiet joffru rotot legali u sikuri lil dawn l-immigranti. Fis-sistema ta' rilokazzjoni ta' emerġenza temporanja, l-Istati membri impenjaw ruhom li jirrilokaw 98,255 persuna mill-Italja u mill-Greċja, filwaqt li fl-iskema Ewropea ta' risistemazzjoni tipprovdi għal 22,504 persuni fi bżonn ċar ta' protezzjoni internazzjonali. Dan ifisser li sa' Diċembru 2016 intlaħqet 12% tal-mira għal relokazzjonijiet u 62% tal-mira tat-total ta' risistemazzjonijiet. Skont id-disa rapport ta' progress tal-Kummissjoni, 3,200 immigrant kienu rilokati mill-Italja u 8,766 immigrant mill-Greċja. Minnhom fil-perjodu msemmi Malta laqet 46 persuna mill-Italja u 34 persuna mill-Greċja. Ix-xahar ta' Diċembru tas-sena li għaddiet immarka rekord ġdid fl-ammont ta' rilokazzjonijiet kemm mill-Italja kif ukoll mill-Greċja li qabżu l-1900. Madankollu biex jintlaħqu l-miri ta' kull xahar stabbiliti mill-Kummissjoni ta' 1000 rilokazzjoni mill-Italja u 2000 mill-Greċja, feluq is-sena li għaddiet il-Kummissjoni appellat l-Istati membri u l-pajjiżi assoċjati biex iżidu l-isforzi tagħhom, b'mod speċjali lid-Danimarka, l-Awstrija u l-Ungerija li għadhom ma bdewx iwettqu ir-rilokazzjonijiet. Dawn it-tliet pajjiżi u oħrajn li qed jintalbu jżidu l-impenn tagħhom jikkontrastaw ma' pajjiżi bħal Finlandja li hija eżempju ta' stat li diġà kważi laħqet l-obbligi tagħha kollha. Fejn jidħol il-ftehim ta' risistemazzjoni, mit-22,504 persuni kienu risistemati 13,968 persuna sa' Deċembru, l-aktar fit-Turkija, l-Ġordan u l-Libanu, kif ukoll lejn 21 stat Ewropew. Pajjiżna mhuwiex inkluż f'din l-iskema u għalhekk l-ebda persuna ma kienet risistemata f'Malta. Il-Kummissarju għall-Migrazzjoni, l-Affarijiet Interni u ċ-Ċittadinanza Dimitris Avramopoulos innota il-progress li sar fl-aħħar xhur fiż-żewġ skemi, iżda sostna illi biex l-isforzi tal-pajjiżi jlaħqu mal-iskala tal-isfida tal-immigrazzjoni tal-pajjiżi fil-fruntieri tal-Unjoni Ewropea jeħtieġ li jsir aktar u aktar malajr.